Jiġri x'jiġri Carm Mifsud Bonnici għandu jibqa' fejnu. Dini għalfema ta' bosta Partitarji Nazzjonalisti li One News tkellem magħhom qabel ma taħlu għall-Kunsill Ġenerali tagħu din il-ġimgħa. Qasqat ħadd min-Nazzjonalisti m'għandu jirrizenja. Ħadd, laqas jekk jitlef il-maġġoranza fil-Partit. Le, ħadd, għax ġabu l-Malta l-quddiem. Għandu jirrizenja, għax m'għandux tort li għandu jitlef il-maġġoranza. Opinjoni tiegħu għandi li hu bniedem red, ġust. Għal missieru u l-ġenerazzjoni tiegħu. Min sajt li fihom. Naħseb iżjed, mistu jirreżenja minn sajt li fihom. Jiena ngħid li m'għandux jirreżenja, għax imbagħad ħajkollu problema. Jekk jirreżenja jkun qed joqgħod Frankowx, allura ħajkollu problemi kbar Prim Ministru. Jirreżenja, jirreżenja mhux skart mela. Ma naħsibx. Għala. Għax mhux kwestjoni tiegħu personali. Naħseb l-ewwel m'għandu jsir. Jara għalli xedha tasal il-kustjoni, għax jena ma naħsibx li hija kustjoni għax ma xi ħażin. Ejba fejnu. Għala. Għax ma wħad bħalu dak bravo ħafna. Bravo. Għandu yes, yes, għandu jinek kien din nifhem le l-maġġoranza ġa ġabha tal-pubbliku ma kellux għalfejn għalha dak kollu. Partitarji oħrajn ma kienux jafu jwiegbu jew ħassawhom skomdi jirrispondu. Ma nifhemx, ma nifhmux, ma nifhmux. Delegati jekk Carm Mifsud Bonnici jitlef il-maġġoranza fil-Parlament. Jissaqsi lilu. Intipjoni. Jew inkella attendi l-Parlament u tkun taf. Jekk Carm Mifsud Bonnici jitlef il-mozzjoni fil-Parlament, għandu jirrizenja. U jaf. No comment. Bonnici jitlef il-mozzjoni fil-Parlament, għandu jirrizenja. Fejn inti? One News. Thank you. Ma jinteressanix fuq ħadd ieħor. Palissa deħlina l-Kunsill, issa naraw hi. Comment, no comment. Jekk jitlef il-maġġoranza fil-Parlament. Għandek opinjoni fl-opinjoni tiegħek? Tifet, leħi deċiżjoni tiegħu. Iva, ma inti kont minflok u xta? Għet jirrot minflok u ma tantu, jgħet jirrot minflok u na. Awguri.